Id-demokrazija tal-Unjoni Ewropea qed tfalli lin-nisa lura għas-snin 70. L-affarijiet jidhru li sejrin lura fejn tidħol ir-rappreżentazzjoni u l-parteċipazzjoni tan-nisa fil-Parlament Ewropew. Għall-ewwel darba sa mill-ewwel elezzjonijiet tal-1979 is-sem ta' membri parlamentari Ewropej nisa naqas, tant li llum jiffurmaw biss 38.5% tad-deputati kollha. Dawn kienu wħud mis-sejbiet ewlenin fir-reviżjoni uffiċjali tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-elezzjonijiet nazzjonali li saru s-sena l-oħra, inkluż f'Malta. Ir-riżultat dwar nisa eletti jenfasizza l-ironija li l-Presidenza tal-istess Parlament Ewropew ifdata f'idejn mara, l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola. Għaldaqstant, dan xejn ma jirrifletti sew fuq l-impenn jew aħjar in-nuqqas tiegħu minn Metsola biex tassigura rappreżentanza akbar femminili fi Brussell. Ta' min ifakkar li fl-aħħar xhur Metsola għamlet kampanja qawwija titkellem kontra l-mekkaniżmu tal-ġeneru li ddaħħal mill-Gvern Malti biex ikollna rappreżentanza femminili aktar b'saħħitha fil-Parlament lokali. Fost l-argumenti li ġabet għal dan kien hemm li la darba hi spiċċat President tal-Parlament Ewropew, allura n-nisa kollha jistgħu jagħmluha, avolja u fatt magħruf li jeżistu qatt ta' sfidi fl-Ewropa għal ugwaljanza simili fil-parlamenti. Dan ikkonfermaħ anke Politico fir-rapport tiegħu fejn tenna li taħt it-tmexxija ta' Metsola il-Parlament Ewropew għandu l-inqas numru ta' nisa eletti f'46 sena sħaħ. Ftit tal-ilu, l-istess Politico wkoll irrimarka li Metsola kapaċi biss tiffaċilita l-impjiegi meta jkun jinvolvi xi nepotiżmu, bħalma kien il-każ tar-raġel toħta Matthew Tabone li poġġietu kap tal-kabinett tagħha f'waħda mill-ogħla karigi fl-istituzzjonijiet Ewropej.